Vot ta' fiduċja enormi f'pajjiżna. Hekk iddeskriva l-Valletta Summit il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu. Il-Prim Ministru fisser kif dan is-summit u ċogim se jġibu f'pajjiżna xejn inqas minn 8,000 persuna, xi ħaġa li titfa' ċertu pressjoni fuq is-servizzi tas-sigurtà u l-infrastruttura ta' pajjiżna. F'dan il-kuntest il-Prim Ministru semma l-kontrolli tal-fruntiera b'mod temporanju għal tluq waslit minn stati fiż-żona Schengen u l-eluq ta' xi toroq għal xi ħinijiet. Irrikonoxxa li dan kollu jista' jkun ta' inkonvenjent, iżda ssaħaq fuq il-bżonn li jittieħdu l-miżuri kollha biex jassiguraw is-sigurtà tal-pajjiż. Dawn huma affarijiet fejn fil-waqt li aħna m'għandna l-ebda tip ta' ħiel jew ta' aħbar jew ta' suspett li jista' jkollna xi teddida fuq pajjiżna. Jien fid-dover tiegħi bħala Prim Ministru illi ma ġara xelli naqla d-gergir u ma ġara xelli naqla l-kritika, ma rrid inkun 100% ċert li pajjiżna huwa safe. Fil-waqt li wera fiduċja sħiħa fil-qawwiet tas-sigurtà ta' pajjiżna, il-Prim Ministru ħabbar kif il-Gvern Malti laħaq ftehim mal-Gvern Ingliż li fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed jissupplementa ir-riżorsi ta' pajjiżna. Lilin mill-prekawzjonijiet u s-sigurtà tal-pajjiż, il-Prim Ministru fakkar fl-importanza assoluta ta' dan is-summit li se jlaqqas żewġ kontinenti flimkien biex b'mod ċar jiddiskutu dwar dak li jaħsbu. Xi ħaġa li fi kliem il-Prim Ministru għandha twassal għal riżultati konkreti. U għafakkar kif wara l-Valletta Summit se segwi laqgħa straordinarja tal-Kunsill Ewropew. Laqgħa li se tlaqgħa 28 kap tal-pajjiżi Ewropej u li s-soltu laqgħat simili isiru fi Brussell. Naħseb il-kapaċità organizzattiva tagħna hija ċara u jien ċert li Malta ħatoħroġ fuq quddiem nett tal-aġenda internazzjonali u ħatkun qed turi l-kapaċità tagħna bħala Maltin u għawċinu bħala pajjiż aktar importanti simbolikament fejn jiltaqgħu il-kontinenti u fejn in-nies jitkellmu bejniethom.